Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Libes il-libsa ta' festa, ir-Rabat ta' Malta laqamijiet ta' nies għal-festa ta' San Giuseppe. Din hija l-ewwel darba wara 3 snin li l-festa Giuseppina ġiet iċċelebrata b'mod normali fil-jum liturġiku tagħha. E kif Marzu tal-aħħar 3 snin kien iddominat minn restrizzjonijiet tal-pandemija. Min kmieni filgħodu f'temp li permetta kienu bosta li daħlu r-Rabat biex jitpaxxew bl-armar mill-isbaħ tul it-triq prinċipali. Kif jgħid il-Malti lajta nofs il-beħ u ddominaw kollajjat tal-bejja tal-qubajt u tal-pastizzi. Oħrajn daħlu apposta biex iduqu l-famużi zeppoli sinonimi ma' din il-festa. Il-Knisja kienet ippakjata l-quddisa solenni ta' jum il-festa mmexxija mill-Kapitlu Metropolitan bil-paniġġierku minn suċ minn Monsinjur Carmelo Merċiqa. Wara it-toroq inbidlu fi briju mal-marċ tradizzjonali u popolari tas-sija immexxi mill-banda dekana u ċittadina Lilla Dam. One News tkellem mal-gwardjan tal-Patrijiet Franġiskani tal-Knisja ta' San Giuseppe, Patri Martin Colero, li qal kif wara festa ta' suċċess hemm ħafna xogħol u għaqda bejn laqdiet kollha Giuseppini. Illum insertat anke l-ħadd taffetwa ħafna, il-ħadd ir-Rabat dejjem ikun bin-nies, imma llum San Giuseppe ġibet ħafna nies. Nippreparajna liha sena sħiħa u ċertu laqat mal-Gazin, mal-Kamra tan-Nar, l-Arċikonfraternità aħna l-Patrijiet. Npoġġu fuq mejda waħda u flimkien iddeċiedu li dak li ħanamluh għal ġid tal-komunità tagħna. L-għaqda ta' nhar 19 ta' Marzu Rabat ukoll kienet biżla f'dan il-jum fejn paxxiet lil bosta bin-nar tal-ajru u tal-art. Il-Patri qal kif il-qofol jintlaħaq bil-purċissjoni solenni bl-istatwa devota u artistika ta' San Giuseppe. Ir-rieda li nagħmlu festa, illum qegħdin ħanajdu hekk naħżdu il-frott għax kena ġimgħa sabiħa tendenza Knisja dejjem kienet mimlija. Sissa l-affarijiet mixjin tajjeb, it-temp id-donnu jidher huwa favorina wkoll, nittamaw li l-qofol tal-lejla mbagħad, l-qofol ta' kollox. Naraw li San Giuseppe ħireġ u jbierek u jħares minn fejn se jgħaddi.